Stewart Healthcare ma jistgħux jibqgħu jagħmlu li jridu. Ma nistgħux nibqgħu f'sitwazzjoni fejn il ta' Stewart ma jindaħlilhom ħadd u l-gvern qed jaħsel idejh mill-aspett soċjali qed jaffettwa lil familji għawċin. Dikjarazzjoni ċara mill-President tal-MUMN Paul Paċ fir-rigward tal-infermiera barranin li ġew impjegati fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan meta skont il-ftehim li hemm fis-seħħ dejjem ġew impjegati dawk l-infermiera għawċin illi jaħdmu Malta. Biex tħalli bħala Prim Ministru lil Stewart Healthcare ikisser xi ħaġa li regolarizzata mill-uffiċċju tiegħu stess, hija ħaġa mhux aċċettabbli. Mhix di kwistjoni biss tal-Unjen ma' Stewart Healthcare, imma hemm aspett soċjali qawwi tal-Awċin u nippretendu li l-Ministru intervjeni għall-familji Awċin, għall-familji tagħhom u anki għall-Awċin ġenerali li ma jiġux trattati second class ġo pajjiżhom. Il-Union tal-Infermiera u Wieber qed titlob lill-Gvern ta' Robert Abela sabiex immedjatament iwaqqaf lill-management ta' Stewart Healthcare milli jkompli jimpjega infermiera barranin fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex peress li dan qed joħloq konsegwenzi serji. Dan il-pass qed iwassal biex numru kbir ta' infermiera Awċin li jaħdmu f'Malta u li ammontaw għal 160 tispiċċalhom it-tama li xi darba imisshom imorru jaħdmu Għawdex qrib il-familji tagħhom. Aħna qed nitolbu li kulħadd ikun fair u nimxu bħal kif mxew gvernijiet oħra qabel u li jimxu mal-lista. Wara kollox dan huwa dritt tagħna li aħna nkunu ngħixu mal-familji tagħna u li ma jkunx l-iskariġġ li nitrefiljaw prattikament għal xejn, għax fil-verità tista' taħdem fejn fart twelidek. Dan qed iwassal biex jinkiser il-ftehim li hemm eżistenti bejn il-Gvern l-MUMN u Stewart li jistipola li jkun jistgħu jimpjegaw infermiera barranin biss meta ma jibqax nersi Awċin jaħdmu Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Bini ta' Kastilja, l-MUMN qalet li qed twassal id-disappunt tagħha f'isem l-infermiera għal fatt li l-Gvern donu qed jipprova jnaqqas l-importanza u l-kontribut li taw in-nurses waqt il-pandemija tal-coronavirus. Fis-sqarrija li ħarġet fl-aħħar jiem f'isem id-deputati Chris Said, Kevin Kutajew, Frederica Zuppardu u Stephen Spiteri, il-Partit Nazzjonalista qal li dak li qed jiġri bħalissa huwa prova oħra ċara ta' kemm kien żball enormi li l-uniku sptar f'Għawdex jiġi ipprivatizzat.